Ela għandha 3 snin. Ta' sena u ftit xhur instab li kellha kanċer. Il-ġenituri ta' Ela, Olin u Maureen jiftakru qisu l-bieraħ il-mument li rċivew l-aħbar kera. Dawin ġabru t-tobba. Ġiju għalinna Għandha growth. għalli għanda growth. Kien dak il-ħin. Jisu l-bambin. Jinnaf għalaq li widnejja ma bdejx nisma. Tlu sorry dot, tlu rġa ripet, tlu jina mux għad nifem. Għalli t-tifla, għalli għad-tifla għanda tjumer. Għaxen għalli għanda tjumer. Ma nafx, dak il-ħin. Xejn, kull ma tara għattejt tifla tmut. Dak il-ħajn waqfet id-dinja. Għalina kunx nafu kien xok kbir, ma nafu xħa nfeħ nibdew, xħa naqbdu namlu. It-tumur li kella mal-kliwi tneħħa, imma t-tifla xorta għada edbati minn kundizzjoni rari, tant li għada tirċievi trattament. Nissi jaraw tajba, għalihom tifla normali. Ma l-fatt li għattuħu treatment daqxej qawwi. L-inna afsa ta' qalb. Ela u l-ġenituri tagħha sabu appoġġ kbir minn Puttinu Cares. Aħna lina Puttinu kien sarħan il-moħħ fin diffiċli li qatt ma sarna li ħan esperjenzaw. Kont nara l-maratoni li ġbru għal-Puttinu, kont ngħid f'qalbi min jaf min xi xjaddu dak il-ġenituri u t-tfal tagħhom. Tkun ġol situazzjoni. Xin tkun fija vera, hemm bżonn anke għal n-nies Puttinu għandu bżonn. U bis-saħħa tal-għajnuna ta' Puttinu u tal-poplu Malti, Ela u l-ġenituri tagħha għandhom tama għal-futur aħjar u li l-futur għal Ela ikun sabiħ. Tkun healthy. Tkun tfal bħal ħaddieħor. M'għandha bżonn xejn. Ma tiddependi fuq xejn. Nemmen ta' xi darba. Moħħi jgħid li xi darba tiġi. Ma nafx, imma nemmen li xi darba tibda anke tikber u tikkontrolla li l-nifisha hi. Nemmen. Fuq fomm il-ġenituri ta' Ela appell biex fil-ġimgħa l-kbira in-nies jgħinu lil Puttinu waqt ċarabank. Grazzi ħafna, thank you. Thank you, enuna ħafna. Għodhom sissa jgħinuna u jibqgħu jgħinu. Jibqgħu jgħinuna.